B'investiment ta' 21 miljun mifruxa fuq żewġ proġetti se tkompli tissaħħaħ l-Istrateġija Nazzjonali għall-Preservar tal-ilma. L-ewwel proġett se jkun qed jara ġbir ta' informazzjoni biex ikollna iktar għarfien dwar l-ilma tal-pjan ta' pajjiżna. Dan bilan li d-deċiżjonijiet li jittieħdu ikunu bbażati fuq il-fatti. It-tieni proġett se jkun qed jiffoka fuq kampanja tarfien li permezz tal-midja se tolqot kemm tista' Maltin bilan li tarrafhom dwar l-iskarsità tal-ilma f'pajjiżna. Il-Ministru għall-Immaniġġjar tal-Ilma Joe Mizzi qal li dan il-proġett mistenni jolqot lil kull settur fosthom dak domestiku, kummerċjali kif ukoll agrikolu. Parti minnu huwa edukattiva fejn wieħed nispjegawlu se jmorru ġodjar jispjegaw u anki wkoll fuq il-midja nibdu nispjegaw fuq it-tipit kollha ta' midja biex wieħed ikun aware ta' xemm u kif wieħed jista' inaqqas mill-użu tal-ilma. U mbagħad għandna sistema fejn se nibdu nimmaterjaw u naraw anki l-ħabba il-kwalità tal-ilma biex ikun nistgħu nittakiljaw il-problemi minn qabel. Il-Ministru Mizzi qal li permezz dawn il-proġetti trid tiddaħħal kultura fejn kulħadd jifhem il-problema tal-iskarsità tal-ilma u jgħin biex tissolva l-problema. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia qal li l-proġett irid jiġi implementat sal-aħħar ta' din il-leġislatura u se jkun qed jara tqassim ta' 100,000 water saving kit fid-djar Maltin biex ikunu iktar marfa biex ma jaħlux l-ilma. Nafu l-ilma f'Malta huwa skars u dara bżonn illi nikkonservaw. Iktar minn hekk se nqasmu madwar 100,000 water saving kit fil-households kollha tista' ta' Malta Għawdex biex in-nies ukoll ikollhom lodda biex jagħmlu użu aktar effiċjenti tal-ilma fid-djar tagħhom. Dr. Farrugia qal li dan mhux se jkun proġett iżolat, iżda parti minn sensiela ta' proġetti biex tkompli tissaħħaħ l-Istrateġija Nazzjonali għall-Immaniġġjar tal-Ilma.